Parti mill-art fuq il-lajn biswit il-bajja ta' San Tomas fejn sar ix-xogħol minn Infrastructure Malta hija ta' persuni terzi, ċoe art privata. Iżda jidher illi l-istess Infrastructure Malta ma kienx taf. Dan ikkonfermah mal-Gazzetta Malta Today il-Ministru Chris Bonnet innifsu hekk kif stqar illi Infrastructure Malta indunaw wara li tlestew ix-xogħlijiet infrastrutturali illi l-art illi spiċċat f'ċentru ta' kontroversja sħiħa kienet art ta' terzi. Bonnet illi kien propju responsabbli minn Infrastructure Malta meta kienu qed isiru dawn ix-xogħlijiet stqar li l-Ministeru sar jaf b'dan wara li tlesta l-proġett dan kif il-Ministeru xtaq illi l-art li hija post tal-parkeġġ tal-karozzi tibqa' bla ħlas iżda ma kienx jaf illi l-art kienet privata. Fil-verità, la hu anqas l-Aġenzija Infrastructure Malta ma taw spjegazzjoni kif ma sarx ix-xogħol neċessarju sabiex indunaw li l-art ma kienx waħda pubblika. Bl-Aġenzija tidħol u twettaq xogħol minn għalija li l-art hija tal-Gvern meta ma kienx. Dan kollu kif diversi sewwieqa żvelaw kif l-art li kienet tintuża biex jipparkjaw il-karozzi fiha bla ħlas issa kien qed jintalbilhom pagament biex iħallu l-vetturi tagħhom hemm dan minkejja l-insistenza tal-Gvern il-parkeġġ kien se jkun b'xejn. Sit il-Post spjega mal-Gazzetta Malta Today li x-xogħol kien beda minn Infrastructure Malta waqt li hu kien imsiefer u nsista li ħadd ma kien għamel kuntatt miegħu. Infrastructure Malta min-naħa tagħha qed tgħid li qed tosserva u timmonitorja s-sitwazzjoni. Brabta ma dan kollu l-Minority Leader u kunsillier lokali nazzjonalista fuq il-lajn Errol Kutajjar flimkien mal-kunsillieri Selin Camilleri u Jasmine Tabela insistew li l-parkeġġ fiż-żona tal-Fajtata in-naħa tal-Bajja ta' San Tomas għandu jibqa' parkeġġ pubbliku u dan għandu jkun mingħajr l-ebda ħlas biex jintuża matul il-ġimgħa kollha inkluż fit-tmiem il-ġimgħa. Ma nsistew li l-Partit Nazzjonalista jifhem ukoll li jistgħu jeżistu obbligi kontrattwali fuq is-sit illi jagħtu drittijiet fuq l-istess żona lil persuni jew entitajiet privati. Il-Partit Nazzjonalista insista li l-Gvern huwa fid-dmir li jara li jieħu il-miżuri kollha fl-interess pubbliku biex ikollu it-titolu fuq l-imsemmija żona. U fl-istess ħin minn ħaqqu jiġi kompensat jingħata dan il-kumpens b'rispett sħiħ lejn il-liġijiet ta' pajjiżna.